Nħossi fit-tifel tijaj lejlu nar 24 sija kull jum li bati għaw disabilita multipla u fil-xol tijaj ikolli tibdil mill-Aġenzija Support sit sijat u erba sijat fil-ġimgħa. Tliet sijat noħroġhom biex immur nirrilassa darba fil-ġimgħa. U ħames sijat biex naqdi l-affarijiet personali tiegħi u tat-tifel billi mmur inġiblu l-affarijiet mill-isptar oħri u kollox. L-Aġenzija Support tibdilni wkoll jekk ikun hemm problemi ta' sptar. Għal ġili kelli okkażjoni jiena li jagħmlu l-intervent l-isptar u anke t-tifel. Meta jżommu l l-isptar iserħuni wkoll. Kul għajnuna li tingħata lill-Aġenzija Support kun għajnuna u kolla għalina l-ġenituri.